Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Il-glorja lilek Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu, beda jgħallem in-nies fis-sinagoga tagħhom u huma baqgħu mistaġba hekk li bdew jgħidu mnejn ġieb dan l-erf u din il-qawwa tal-għaġeb. Dan mhuwiex bin il-mastru daxxa. Ommu mhijiex dik li jisimha Marija, uħutu Ġagbu u Ġuseppi u Xmun u Ġuda. Uħutu l-bniet mhumiex kollha magħna, mnejn ġieħ dan kollu u tfixklu minħabba fih. Ma Ġesu qalilhom, ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u daru stess. U hemmhekk m'għamilx ħafna mirakli minħabba in-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Tfixklu minħabba fih. Dan hu li naqraw fl-Evanġelju skont San Mattew, in-nies tal-pajjiż ta' Ġesu meta semgħuh jgħallem fis-sinagogi baqgħu mistaġba u tfixklu minħabba fih. Għalfejn tfixklu dawn in-nies meta semgħu il-Ġesu? Tfixklu għax semgħuh jgħid il-ħmerijiet? Jew inkella għax semgħuh jgħid kliem li jinsulta jew kliem mhux f'postu? Tfixklu il għaliex semgħuh jgħid kliem li jurta jew jipprova jimpressjona? Ma kienx għal dan, mhux għalhekk tfixklu dawn in-nies. Tfixklu il għaliex huma kellhom idea ta' Ġesu, ta' min fejn kien ġej Ġesu u ta' sa fejn jista' jasal. Ġesu bil-mastru daxxa, Ommu Marija, ħutu nies ordinarji. U għalhekk f'moħħhom kellhom idea ta' Ġesu sa fejn jista' jasal u meta semgħuh jitkellem ma setgħux flimkien jaqdu dak li qed jisimgħu. Ma dak li kellhom f'moħħhom ma setax jiffittja Ġesu fl-idea li kellhom f'moħħhom huma tiegħu. U għalhekk tfixklu. Ovvjament, u kellna ngħidu eżatt tfixklu minħabba fihom infushom iktar milli minħabba fih. U hawn nifhmu x'jiġifieri preġudizzju. Ġifieri ġudizzju minn qabel. Dawn in-nies qabel ma semgħu il-Ġesu iltaqgħu miegħu u femuh sewwa kellhom diġà idea tiegħu. Ġesu huwa dan saw jasal. Meta bdew jisimgħu jgħid kliem ta' għerf u jistaġbu bih, allura qalu dana hemm xi ħaġa mhix f'posta din u x'għamlu flok huma stess qalu hemm bżonn nibdlu l-idea tagħna, irrifjutaw lilu. Fil-fatt tolqtok fl-Evanġelju kif Ġesu kien rifjutat minnhom. Ma setax jagħmel il-mirakli hemm minħabba in-nuqqas ta' fidi tagħhom. U notaw ftit min bata minħabba dan il-preġudizzju, min bata. Huma in-nies batew għax Ġesu hemmhekk ma setax jagħmel il-ġid, il-mirakli. Kellu jmur post ieħor. U nistem minħabba li kellhom din l-idea tiegħu u l-preġudizzju fuqu, allura huma batew. Sa dan huwa messaġġ importanti għalina, il-kelma Alla turina kif aħna għandna noqogħdu attenti li ma nagħmlux bħalma għamlu n-nies ta' pajjiż Ġesu. L-ewwel nett ma' Alla li aħna mhux ikollna xi idea tiegħu u nistinaw rasna u
ma nkunux lesti li nħallu l-kelma tiegħu tibdilna, tidħol f'qalbna u tġeddidna. Imbagħad anke ma' nfusna li aħna ma nirraġunawx kif kultant tisma' min jirraġuna. Jien hekk magħmul, isma' qegħdin forma. Jiena magħmul niżbel, jien magħmul nitkellem ħażin. U għandi dil forma u ma nistax noħroġ minnha. Dak ikun żball ukoll. Illa għaliex nkunu kuntenti li nibqgħu magħluqin bejn l-erba' ħitan tagħna nfusna. Imbagħad ukoll mal-oħrajn. Illa għaliex kultant aħna l-oħrajn nagħtuhom tikketta. U jekk ma jaqblux ma dik it-tikketta, jibqgħu biha għax tajnilhom aħna jew tawilhom in-nies. U minħabba fekk ma nkunux nistgħu napprezzaw l-oħrajn u nħalluhom ukoll jiżviluppaw it-talenti tagħhom u il-potenzjalitajiet li għandhom li Alla jrid li jiżviluppaw. Għalhekk f'din il-qudiesa jew nitolbu l-mulej l-għonet biex niftħu qalbna tassew għalih għal-kelma tiegħu u jġeddidna ma jħallinix li nagħlqu fostqa u nkunu kuntenti hemm. Ma mbagħad ukoll li aħna meta nħarsu lejn l-oħrajn napprezzaw kull persuna xbija ta' Alla, nifirħu meta naraw il-bniedem jiżviluppa l-potenzjalitajiet tiegħu u nitolbu anzi għall-oħrajn biex aħna mhux inkunu kkundizzjonati meta nħarsu lihom bit-tikketta li nagħmluhom issa nitfgħuhom f'garżella biex joqogħdu hemm, imma anzi ikollhom l-opportunità li jimxu l-quddiem fil-ħajja u li jagħmlu tassew dak li huwa taġid li Alla irid minnhom fi żvilupp tal-ħiliet tagħhom.